tan-numri. Fil-Levitikus insibu illi l-arka sewwa tal-Covenant dik il-kaxxa minn durata bid-deb li assis il-Levitiċi kienu jġorru fuq darhom sewwa di tissimbolizza fil-Bibja il-pineal gland sewwa illi qiegħda fil-konxju suprem. U din fit-tempju massoniku qiegħda fil-Holy of Holies fil-kamra żgħira. U fil-Bibja, fit-Torah fil-Ktieb Levitiku hekk insibuha l-arka tal-Covenant qiegħda fil-Holy of Holies, illa x'ma ninsewx illi l-moħħ maqsum fit-tnejn. Fit-tnejn għandek il-left hemisphere u r-right hemisphere. Mela l-ewra l-Holy of Holies tissimbolizza ir-right hemisphere, l-east, id-dawl minn fejn titla' x-xemx. Dawn kollha lingwa simbolika. Sewwa? U dawn qed ninnotom meta ħarsu lejja hekk. Qed narhom li jiena għandi raġun f'dak li qed ngħid għax ma waqfunix darba. Sewwa? Għattilhom infatti il-portiera tan-nofs hija spjegata b'ċertu sens allegoriku fil-Ktieb Levitiku fil-Bibja fit-Torah. Tilhom qiegħda mogħtija bħala arachnoid. Arachnoid x'inhija bil-lingwa Griega huwa terminu li qed jirreferi għall-laqbuta tal-brimba. Arachnoid. Infatti, hemm żewġ termini oħra għal min jibża mill-brimb, arachnafobia. Sewwa arachnafobia li huma żewġ kelmiet, żewġ termini Griegi. Fobia kien hemm l-alla tal-biża wkoll phobos, l-alla tal-biża, phobos, arachnafobia, biża mill-brimb. Imma speċifikament il-portiera biex ma tifhimx inti biex itwielek b'mod simboliku fil-Bibja biex dawk illi ma jifhmux sewwa iħarsu lejn binja portiera fin-nofs qed titwielek b'mod simboliku allegoriku bħala aqbuta ta' brimba biex inti tibda tgħid ma x'inhu jgħidha. Qed jibni b'tempju u qed jagħmel aqbuta ta' brimba. Infatti fl-anatomija tal-moħħ sewwa għandek wara d-dura mater, id-dura mater sewwa fil-moħħ dik il-parti jibsalek dura mater, insibu dik li jgħidula hemm film element illi hija l-arachnoid. Sewwa, u dik qiegħda taqsam il-left hemisphere mir-right hemisphere, mill-Holy of Holies għal Holy Place. U fil-Holy of Holies għandek il-pineal gland, l-Ark of the Covenant. U meta tajthom din l-ispjegazzjoni dawn. It makes sense għaluli, għamel ħafna sens. Għattilhom mela you have a fourth interpretation. Insomma, ħafna minn dawn l-affarijiet. U aħna u niżlin lura jiena għadna ma' mażun Ġermaniż. Il għaliex mażuni li jkunu ġejjin minn pajjiżi differenti u ikun xikun il-pajjiż sewwa, dawn jagħmlu kuntatt mal-loġġa lokali jagħmlu present ġifieri u jissoċjalizzaw insomma u kombinazzjoni kien hemm dan il-mażun Ġermaniż illi daħal bil-bagalji hemmhekk insomma niftakar u konna jerba' qed nitkellmu. U meta semani nitkellem għamilli hekk kien. Għalli Kevin, għalli you watch a lot of YouTube. Niftakar jgħidli, why do you say this? Għalli because you seem a person influenced by the internet. Offiża din jien għalija, dan insult kbira jiena riċerkatur mhux tal-internet, jiena nattakka minn ras il-lajn, it-testi sewwa, it-testi jiena infatti dejjem insemmi l-Bibja, ma nsemmix websites, ma nsemmix awturi, ma nsemmix studjużi, jiena l-istudjużi li nsemmi huma studjużi klassiċi sewwa bħal Strabo, sewwa bħal Polyhistor, huwa nies Griegi, nies Rumani, nies scribes Ġudajki, Sumeri, Akkadians, Eġizzjani, sewwa jiena nattakka minn dak l-element klassiku, mhux napprezza ovvjament, napprezza x-xogħol l-istudju illi jsir illum. Imma jenħobb nibni it-teoriji tiegħi, jenħobb nattakkahom b'mod personali, mhux naqbad ipotezi ta' xi ħadd. Nagħmel copycat, nitfaħħa fil-ktieb tiegħi, ntiha facelift u mbagħad ngħid li dik tiegħi le jiena mhux hekk nagħmel, jien nħobb inkun ġenwin u nħobb inkun
Għax din it-tieni pjaċir li jien mbagħad inħares lejn niktib ngħid tara dan huwa xogħli. Dan xogħli dan, mhux xogħol ħadd ieħor tfajtu fil-ktieb tiegħu qed ngħid li dan huwa xogħli. Sewwa. U dan din ħassejta bħala insult meta kien qalli li jiena influenzat mill-YouTube, għatlu sorry taqtlu jiena għatlu anzi, għazbis nagħti kasu l-YouTube, għatlu. Għatlu, u bat semmejtlu l-Albert Pike, dilda. Konna tħallna daqxej f'diskussjoni fuq il-gwerer, fuq l-ewwel gwerra dinija, t-tieni gwerra dinija. Insomma, temnuni jekk ngħidilkom li dan il-mażun ta' 27 degree qas jaf min huwa Albert Pike. Ma jafx min huwa Albert Pike da. Da Supreme Master Mason kien fil-loġġa Amerikana tal-Scottish Rite. Aqqas bit nemmen. Aqqasrit nemmen da. Mażun ta' 27 grad. Ma stajċ nemmen. Imma insomma. Mux fuq darek nitkellem. Għan evolvi daqxejn dwar ċertu ritwali fil-mażonerija. U dwar eżatt kif eżatt, insomma, eżatt ma nistax ngħidha, mod ta' kelma sewwa. Kif dawn huma integrati fis-sistema. Mela, l-ewwel nett, darba minnhom kont qrajt ktieb ta' awtur Ingliż, hija ta' hawnhekk qudiemi qed narah fil-librerija tiegħi. U dan isemmi b'mod dettaljat kif dawn il-mażuni huma mifruxa u kif irnexxielhom jinfiltraw kull stratta tas-sistema tal-bliħ kif għamlet ovvjament il-Knisja Kattolika, mhux bis-sabotaġġi imma b'infiltrazzjoni strateġika. Ovvjament dawn ma jkunux jafu li inti mażun. Allura jilqawk u ssir parti mill-partit politiku, partit mis-sistema ekklesjastika, partit minn sistema ta' studju, minn sistema ta' xjenza, minn sistema edukattiva, minn sistema ta' fil-korp tal-Pulizija. Infatti dan isemmi l-korp tal-Pulizija. Il-korp tal-Pulizija Britanniku mimli bil-mażuni, mimli bil-mażuni. 80%. Issa dan inkitab fit-tmeninijiet dan il-ktieb, fit-tmeninijiet, sewwa. U dan qed jara minn prospettiva ta' tmeninijiet, iġifieri mit-tmeninijiet law għaddew bażikament 40 sena. 40 sena. Sewwa, iġifieri minn 40 sena law da minn 80% ta' mażuni fil-korp tal-Pulizija nimmaġina llum 100% da. U jsemmilek fil-maġistrati, fil-qorti politiċi, għandek id-dinja, is-sistema sewwa kif taħdem, hija infiltrata mill-mażonerija. Sewwa, plus li hija infiltrata mill-mażonerija simgħu di issa, il-Knisja, it-tentakoli tal-Knisja hemm daħlin kullimkien tista' tgħid. Sewwa, eżempju, għandha spjuni fil-kartels tal-armi, fil-kartels ta' drogi, fil-kartels tal-organi, fil-kartels ta' prostituzzjoni, fil-kartels ta' human trafficking. Għandhom spjuni fis-sistema edukattiva, spjuni fil-boards tal-politika ta' amministrazzjoni governattiva, għandhom spjuni fis-sistema xjentifika, għandhom spjuni u aġenti segreti fis-sistema astronomika, għandhom studi fis-sistema farmaceutika, ġifieri dawn għandhom informazzjoni ġeja minn kullimkien. Sewwa, dawn għandhom laboratorju astronomiku b'wieħed mill-iżjed jekk mhux l-iżjed teleskop avvanzat fid-dinja. Dawn sewwa l-iżjed teleskop avvanzat fid-dinja minix ser żball dan qiegħed Castel Gandolfo, Ruma. Jiġifieri il-Knisja għaru iżjed mill-mażuni, sewwa dawn għandhom subajhom indefess kullimkien, jiġifieri l-informazzjoni ġew minn kullimkien dawn ma jħarbilhom xejn, assolutament xejn. U l-mażuni l-istess. Forsi brata inqas.
illa il-Knisja hija stabilita 2000 sena. Sewwa b'mod uffiċjali 1700 sena. Imma ilha topera bħala setta, għamlet topera bħala setta qisu għal 290 sena, imma mbagħad b'mod uffiċjali minn wara Kostantinu. 1700 sena. L-ewwel bħala reliġjon integrata fl-Imperu Roman, militari, politiku, u mbagħad meta sfaxxa l-Imperu Roman ħadet over il-Knisja Persja Kattolika. Sewwa u ħadet it-titli u l-pontifiċe tal-imperaturi, ġifieri illum dak il-Papa jisejjaħ Ċesare. Il-Rex Sacrorum, sewwa, il-Pontifex Maximus. Illi dawn kollha kienu titli ta' rejiet tal-imperaturi Rumani u dawn kollha ovvjament mdawra b'ritwali ta' Allat illi Knisja Kattolika stess tgħidlek biex dawn ma nadorawhomx. Imbagħad issibhom b'mod allegoriku u b'mod simboliku fl-iskritturi tagħha stess. Ix-xemx. Jella xem tal-blieħ. Waħda mill-elementi simboliċi li nsibu fl-istruttura massonika hija l-għajn u l-piramida. Għandek l-għajn u l-piramida. Dik l-għajn għalkemm dawn mhumiex sa fejn fien affiljati mal-ebda reliġjon, għandhom din iċ-ċertu twemmin sewwa illi jorbot mal-ġeometrija sakra. Sewwa u li jidħol fih il-bini b'mod kumpless, sewwa fejn tidħol il-ġeometrija. Infatti wieħed mill-patruni, wieħed mill-eroj tal-Mażuni huwa Hiram. Sewwa. U dan Hiram kien, biex ma naqbis fuq Hiram, issa nispjega fuq Hiram ukoll. Lajn għal min forsi għandu xi dubji, dik hija tissimbolizza the eye of the great architect, of the universal architect, il-ħallieq ta' kollox. Sewwa, qed nirreferi bħala ħallieq. Dawn kienet jerġa' qarrieq u mbagħad kienet jerġa' ħalliel, mbagħad korreġejta għal Madoff. Għal ħallieq. Għax tant huma simili ta' xulxin. Il-sini beda jitgerfex. Għal ħallieq ta' kollox, l-arkitett fejn tibda tidħol is-simboloġija, fejn tidħol l-arkitettura, fejn tidħol infatti. Jekk toqgħod tħares lejn il-pjanti fihom ġeometrija fil-weraq tibda tara kif huma formati, kif huma minsuġa, kif jitilgħu hekk. Il-ġeometrija sakra għaliex naturali ġejja mill-ħallieq. Sewwa? Allura dan l-arkitett l-universali, the universal architect, decline hija tiegħu. Sewwa? Decline hija tiegħu. U l-G bla tikka l-G hija God. God. Il-ħallieq ta' kollox. Sewwa? U l-piramida ovvjament hija l-istruttura. L-istruttura, issa dina għasjena min konvint minna letteralment, illa għaliex jista' jkun l-istruttura, l-piramida li hija simbolu Eġizzjan, jew qed tirrappreżenta l-istruttura naturali sewwa id-dimensjonijiet. Ġifieri li aħna bdejna minn bakterja u mbagħad jew inkella tirreferi għal ġerarkija strutturali tal-mażonerija sewwa minn first degree sa 33rd degree, imma mbagħad hemm dik il-conspiracy theory illi wara 33rd degree dawn jibqgħu sejrin id-degree sa 666 degree illi jiena ma nafx fuqha, naf biha, imma kont ħal daqsxejn fija u rajta daqsxejn bombastika għalkemm illum ma tissorprendi ruħek b'xejn. Jiġifieri 33rd degree jista' jkun li din hija il-wiċċ pubbliku sewwa li huma jgħidu li dak huwa l-ora grad fil-mażonerija. X'imbagħad hemm din it-teorija wkoll illi tgħidlek illi degrees fil-mażonerija jibqgħu sejrin sa 666 degree.
Ma biex ma naqbilx f'dak, u ovvjament ma nistax għax ma nafx. Hemm ċertu simboli illi jirrappreżentaw, jippersonifikaw in-natura b'mod simboliku. Sewwa, issa biex naqbes fuq ritwal massoniku illi jsir fit-3rd degree. Sewwa, inti tibda b'apprenticeship l-ewwel grad, u mbagħad tieni grad huwa fellow craft, fellow craft. U mbagħad għandek il-master's degree, sewwa, il-master's degree u mbagħad isek se tibda naqra. Dan ir-ritwal isir isek qed tara teatrin, sewwa, imma s-simbolizmu f'dan it-teatrin huwa powerful ħafna. Għaliex il-persuni, mela jkun hemm 3 persuni involuti, sewwa li se jilbsu kostumi, imma mbagħad ikun hemm dak li l-persuna li se tiġi inizjata fit-3rd degree. U dan il-persuna li se jiġi inizjat fit-3rd degree se jippersonifika, se jilbes ta' Hiram. Hiram huwa dak l-arkitett professjonist li jisemma fil-Bibja illi Salamun, it-tifel ta' David, sewwa kien qabbad biex jibnilu it-tempju. Tinsewx, dejjem aħna marbutin mat-tempju. Jiġifieri din hija allegorija. Oħra, hija fija simbolizmu b'saħħtu ħafna. Mela dan Hiram illi kien arkitett mastermind sewwa, Salamon kien qabdu biex jiddiżinja l-tempju u dak kien ġej mill-iżola mill-gżira ta' Tajr, sewwa mill-gżira ta' Tajr. U biex taxxaq wkoll ir-re ta' Tajr dak iż-żmien kien jismu Hiram ukoll. Imma hemm Hiram ir-re u hemm Hiram l-arkitett. Mela, Hiram l-arkitett illi kien imqabbad mir-re Salamun, sewwa hemm dan id-disinja il-tempju u beda jibnieh. Issa biex ma noqgħodx intawwal, darba minnhom waqt li spiċċaw ix-xogħol, sewwa ġurnata minnhom spiċċaw ix-xogħol mhix ġifieri ikkompletaw it-tempju spiċċa lestew, sewwa da spiċċat il-ġurnata u sejr lura lejn id-dar għal-mod tal-kelma. U dan huwa sejjer lura ġie ikkonfrontat b'wieħed mill-ħaddiema, sewwa. U dan għallu tini s-sigriet tal-master craft. U Hiram għallu irrifjuta li jtijulu. U dan kienet iġor dak li jissejjaħ kellu biċċa għadda fidu li tissejjaħ bil-Malti il-pol dak il-li bieħ jisu skarpel kbir tal-ħadid. Sewwa, tqil ħafna illi l-bennej prattikament jagħti daqqet lil kantun biex inizzel il-ġebla. Jagħmel it-tajn, ipoġġi l-kantun fuq it-tajn u jillivella l-ġebla billi jagħti diversi daqqiet kalkolati b'saħħa kalkolata biex jillivella l-ġebla u mbagħad ipoġġi l-invel fuq il-ġebla. Il-pol sewwa jissejjaħ bil-Malti issa. Issa dan l-ewwel ħaddiem li konfronta lil Hiram peress li Hiram irrifjuta li jagħti t-tweġiba li jirrevela dan is-sigriet dan taħt daqqa ta' polġa rasu bum! U ma rnexxilux joqtlu, insomma. U kompla miexi dan Hiram, jiġifieri dan huwa ritwal sewwa illi jiġi re-enacted sewwa jiġi irreċtat f'waqt din iċ-ċerimonja biex jiġi inizjat persuna fit-3rd degree. Sewwa issir din iċ-ċerimonja u jiġi irreċċat dan kollu li qed ngħid. Mela dan jiġi konfrontat mit-tieni ħaddiem din id-darba qed iġorr l-iskorra. Sewwa u dan qallu tieni s-sigriet tal-Mastercraft. Sewwa u dan Hiram jerġa' jirrifjuta li jtieħ is-sigriet u jfaqqalu daqqa ta' skorra. Boom! U ma joqtlux, insomma, u jibqa' miexi. U jintaqa' mat-tielet ħaddiem u din id-darba iġorr il-kumpass. Għallu tieni mhux kumpass minn daw tal-iskejjel ta' daqshekk biċċa kumpass daqshekk tal-bennejja, jiġifieri, biex jiftaħ diameter kbir. Għallu tieni s-sigriet tal-Mastercraft. U dan reġa' rrifjuta u jtieħ daqqa ta' kumpass ġo rasu u din id-darba joqtlu. Sewwa it-tielet ħaddiem irnexxielu joqtlu. U dawn difnuh f'qabar
mhux font in a shallow grave sewwa. U din l-allegorija hemm imdaħħal fiha r-re Salamun. U jgħidilhom lill-ħaddiema jgħidilhom issa tlifna s-sigriet ta' kollox wara li qtiltu l-arkitett, sewwa l-arkitett, u dan is-sigriet jiena mhux se ngħidu hawnhekk, jiena nix inħobb dan l-element inżommu sigriet. Sigriet mhux fis-sens ħanżommu sigriet kompletament, ejja wieħed mill-kotba tiegħi fi Quantum Gnosis. Sewwa. Dan huwa sigriet illi huwa misterju illi fih potenzjal kbir meta inti tinduna x'inhu. Tinduna x'inhu huwa assoċjat ovvjament miegħek illa għaliex inti t-tempju. U din l-allegorija marbuta miegħek u mhux mal-veru tempju tal-bini, huwa marbut mat-tempju, the sacred temple, the divine temple of God. Sewwa. U dan qiegħed fit-tielet ktieb tal-Arkana Trilogy tiegħi, it-tielet ktieb Quantum Gnosis. Sewwa. Ma nafx nixtieq inkompli nevolvi ma dof parlajt wisq. Sija u nofs kważi. Se nieqafaw dan il-video. Fil-kotba tiegħi għandi bħas-soltu nixtieq ngħid li għandi ħafna iżjed informazzjoni dwar suġġetti differenti dwar dan ukoll ġifieri. Grazzi għal darb'oħra tal-li segwejtuni l-aħwa. Nispera li mill-videos tiegħi il-videos jew jserbu bħala benefiċċju jekk mhux għal ħaġa għal oħra. Għal darb'oħra nirringrazzjakom, segwu mhux li dejjem segwu dak li ngħid. Sewwa. Grazzi l-aħwa u għal darb'oħra.